Illum se nagħtu ħarsa lejn ix-xogħol ta' wieħed mill-aktar Maltin li ħalla influwenza b'saħħitha fuq l-istorja ta' pajjiżna. Dan mhu ħadd ħlief Michel Anton Vassalli. Vassalli kien kittieb, ħassieb, lingwista, filosfu u aktar. Ix-xogħlijiet ewlenin tiegħu huma d-dizzjonarju, magħruf aħjar bħala il-leksikon, ktieb dwar il-grammatika Maltija, traduzzjonijiet tal-erba' Vanġeli, kif ukoll ktieb dwar il-proverbji Maltin. Michel Anton Vassalli twieled ħażebbuġ fil-5 ta' Marzu 1764. Ta' sentejn tilef lil missieru. Ta' 21 sena beda jistudja l-lingwi orjentali f'Università f'Ruma. Imma min kien dan il-bniedem? Michel Anton Vassallo twieled ħażebbuġ, żożitu qattaħħa Malta, imbagħad tħajjar isir qassis, ma setax jidħol is-seminarju għax kien mimli is-seminarju u xi ħadd batu Ruma, għadna ma nafux min, li nafu żgur li meta mar Ruma daħal f'ċirku ta' nies eruditi ħafna illi kienu isegwu l-artefatti fil-Mużew tal-Kardinal Stefano Borgia. Vassalli bis-saħħa nimmaġina jiena tal-Kardinal Borgia ippubblika żewġ kotba importanti fuq l-isim Malti, jiġifieri id-dizzjonarju, magħruf fostna bħala il-leksikon li insibu bosta kopji tiegħu fil-biblioteka u l-grammatika magħrufa bħala il-Milsen li insibu wkoll bosta kopji tagħha il-biblioteka. Dawn huma żewġ pubblikazzjonijiet li ħarġu qabel il-ħakma tal-Franċiżi għaw Malta. Vassalli għex taħt 3 saltniet. L-Ordni ta' San Ġwan, il-Franċiżi u l-Ingliżi. Żmien ta' taqlib li bla dubju affettwa lil Vassalli. Vassalli kellu rwol importanti ħafna, jiġifieri Vassalli kien il-ħassieb, Vassalli kien dak il-bniedem illi qed jipprova iwassal messaġġ lil poplu. Ma baqax biss Vassalli fuq livell intellettwali, ma baqax biss li jikteb. Vassalli pereżempju kien sottometta talba petizzjoni lill Gramma Suderowan sabiex jiftaħ skola għat-tagħlim tal-poplu tal-Malti f'pajjiżna. Jiġifieri Vassalli kien bniedem intellettwali, kien bniedem illi ta' kontribut fuq livell letterarju, imma wkoll kien bniedem ta' azzjoni. Kien bniedem ukoll ta' azzjoni fejn tidħol il-politika, jiġifieri kif qed ngħidu fil-perjodu Franċiż kien favur il-Franċiżi, ċertament tal-bidu, meta l-affarijiet imbagħad ħallu xejn oħra l-affarijiet naturalment inbidlu. Anke fil-perjodu Ingliż, Vassalli intefa' ħafna jaġevola l-lingwa Maltija permezz kellek is-Soċjetajiet Protestanti Malta u kien wieħed mill-ewlenin illi jippubblika traduzzjonijiet, eċċetera, imma xogħlijiet oriġinali bil-Malti. Michel Anton Vassalli miet fl-1829. Imma kif inħarsu lejh illum? Illum għadu wieħed minn daw il-Maltin illi nammiraw, illi huwa role model, huwa patriot ċertament bla dubju. Kien hemm żmien fejn Vassalli kien minsi u dina fl-istorja ta' Malta ssiba iktar minn darba. Jiġifieri ċertu karattri Maltin, ċertu personalitajiet Maltin li taw kontribut, Vassalli, Dimek u oħrajn, illi dawna kienu kontroversjali għal xi żmien u kważi jisimhom sar tabu, assoċjazzjoni mal-Protestanti, eċċetera. Illum meta aħna qegħdin f'pożizzjoni aħjar illi nkunu iktar oġġettivi u nistgħu nevalwaw il-kontribut li taw daw in-nies, ċertament napprezzaw u l-pubblikazzjonijiet li saru, l-istudji diversi li saru, iktar u iktar qed ipoġġu il xatt bħal Vassalli fil-pożizzjoni li jistħoqlu bħala wieħed mill-ewlenin patriotti ta' gżiritna. Vassalli ħadem qatih u kiteb diversi kotba għax kien jemmen li l-edukazzjoni ċivili u morali għandha tasal għand in-nies fil-lingwa nativa. Nistgħu ngħidu li Vassalli stabbilixxa l-Malti kif għandna nikdbuh, b'mod xjentifiku u mhux kif nisimgħuh. L-ewwel ktieb li se nħarsu leh huwa il-Milsen Phoenico Punicum Sive Grammatica Melitensis, grammatika Maltija li ġiet ippubblikata f'Ruma fl-1791. Il-grammatika ta' Vassalli fija
240 paġna, ktib huwa pjuttost toħxon. U hemm 3 taqsimiet. Fl-ewwel taqsima insibu l-istorja tal-Malti. Vassalli qed jidħol fuq l-istorja tiegħu, l-oriġini tiegħu u kif żviluppa matul iż-żmien. Issa din propjament m'għandix taqsam mal-grammatika. Il-grammatika jitkellem mbagħad fuqha jidħol fuq it-termini grammatikali, it-tarif grammatikali, is-sistema tal-Malti, in-nom, il-verb, l-aġġettiv, eċċetera, fit-tieni taqsima. Imma f'din l-ewwel taqsima jitkellem fuq l-oriġini tal-Malti biex hu jagħti il-Malti sens ta' prestiġu. Ma ninsewx li dak iż-żmien il-Malti kien meqjus bħala sempliċi djalett. U Vassalli ried jippreżenta l-grammatika, imma ried ukoll ibiħħa fis-sens billi lin-nies jurihom li l-Malti kien importanti biex tistudjah, importanti biex titgħallmu, u għalhekk li hu jagħmel din id-daħla storika. Fit-tielet taqsima tal-grammatika, Vassalli jippreżenta taħriġ tal-qari bil-Malti. Dan it-taħriġ jindika illi l-ħsieb ta' Vassalli kien ukoll illi dil-grammatika tintuża biex l-istudenti ovvjament jitalmu jaqraw bil-Malti. Fost l-oħrajn f'dan it-taħriġ insibu lista tal-littri skont l-ordni alfabetika kif għamlu, skont l-ordni tal-alfabet tiegħu, u għal kull littra mbagħad jagħti xi eżempji ta' kliem li jibdew b'dik littra. Il-grammatika ta' Vassalli, il-Milsen, hija importanti għaliex hija l-ewwel grammatika li taraf li il-Malti huwa mibni bl-erq u l-forom. Jiġifieri jekk inti għandek KTB minnhom tista' tifforma ktieb, kittieb, huwa kiteb, inkiteb is-seba' forma. U Vassalli kien l-ewwel wieħed illi jaraf il-Malti kif inhu imsawwar. Qablu kellna xi ħadd bħal De Soldanis li kiteb grammatika tal-Malti, imma jiktiblek ktieb bil-P fl-aħħar u nikdbu bil-B fin-nofs għaliex De Soldanis ma kienx jaf li l-Malti jissawwar bis-saħħa tal-erq. Kien Vassalli bil-grammatika tiegħu li tana dan it-talim. Illum aħna u nikdbu il-Malti korrettament kif jalmuna fl-iskola, jiġifieri aħna qegħdin nosservaw ir-regoli li Vassalli ħalla fil-grammatika tiegħu. Minn hawnhekk nafu il-valur kbir ta' xogħlu. Vassalli bena fuq dawk li ġew qablu, bħal De Soldanis. Vassalli jarrafna li l-Malti huwa mimli forom. Allura jiddedika kapitli sħaħ fuq il-plurali. Imma bil-maqlub tal-lum, waqt li l-lum aħna kelma bħal ptieħi u eliqi indaħluhom fl-istess forma, Vassalli għax hemm vokali tal-leħen fil-kelma eliqi jagħtiha f'kategorija għalija. Jon kella meta niġu għal-verbi kiser, seraq u fetaħ li għalina huma kollha tal-ewwel forma, Vassalli jaqsamhom fi 3 skemi differenti minħabba il-vokalizzazzjoni differenti tagħhom. Jiġifieri seraq eqa, waqt li kiser ie u ħolom o. Aħna nirriduċu dawn l-iskemi differenti għal forma waħda. Jiġifieri jekk ikollok tajt il-grammatika ta' Vassalli kif imqasma, hija mqasma bħal grammatiki moderni kollha, għabbażi ta' morfoloġija, jitkellem fuq l-aġġettivi, jitkellem fuq il-plurali, imbagħad jitkellem fuq is-sħaħ u fuq il-miksurin u jibqa' sejrek. Nafu li Vassalli kien konvint li l-Malti kien imnissel mill-Feniċju. Kif għadha relevanti din il-grammatika llum? Vassalli bħal nies ta' qablu kien jemmen illi l-Malti huwa ta' nies il-Feniċju jew Kartaġiniż l-istess ħaġa. Jiena naħseb illi Vassalli kien jemmen din il-ħaġa għax kien konxju tar-razziżmu li kien hawn Malta kontra il-Misilmin. Ġir Malta l-istorja moderna tagħha hija ta' pajjiż fortizza kontra Torok. U it-Torok Torok jiġifieri Misilmin, jirreferu għal Alla bħala Allah kemm iżidu l-akka fit-tarf tal-Alla tagħna.
U din il-ħaġa Vassalli żgur li ma kienx komdu bija. Ma setax jasal għan-nies il-Feniċu b'mod xjentifiku għaliex tarif fuq il-Feniċu dik il-ħabta kien hawn ta' bilħaq ftit monumenti sewa. Jiġifieri kienet kollha fantażija u xewqat illi Vassalli, De Soldanis u nies oħrajn jorbtu il-Malti mal-Feniċju. Kienu jagħmlu hekk biex ibedu id-del tal-Arbi. Għax inkella nispiċċaw nistqarru li missirijietna huma l-Arab u rridu ngħidu li fi żmien l-ordni ta' San Ġwan il-Maltin ma kienux iħossuhom komdi jistqarru li missirijietna kienu l-Arab. Il-grammatika ta' Vassalli kienet relevanti. Għada relevanti u tibqa relevanti. Ir-raġuni hija illi fija Vassalli fisser il-prinċipi li fuqhom huwa mibni il-Malti. Ħallija li kien hemm minn fi żmienu ma laqaħiex din il-grammatika għaxra komplikata teoretika wisq. Imma il-fatti huma dawn. U ir-raġuni naħseb għalfejn irnexxu li jagħmel dan, Vassalli irnexxu li dan il-livell fil-grammatika tiegħu għax hu studja l-Arbi. U din hija xi ħaġa unika għaliex ħadd qablu u fil-verità anki warajh ftit kienu dawk il-nies bħalu li kitbu grammatiki li studjaw l-Arbi. Ħadd ma kien studja l-Arbi biex ifittex u jaħdem u jfisser is-sistema li biha kien mibni il-Malti u għalhekk illi Vassalli mbagħad ħareġ b'dak li fil-fema tiegħi hija l-ikbar skoperta lingwistika li jagħmel, jiġifieri li l-Malti jaħdem bl-erq bħalma jagħmel l-Arbi. It-tieni xogħol importanti ta' Vassalli huwa d-dizzjonarju Malti, Latin, Taljan li jismu Ktieb il-Kliem Malti. Dan ġie wkoll ippubblikat f'Ruma fl-1796. Huwa magħruf aħjar bħala il-Lexikon. Id-dizzjonarju ta' Vassalli, il-Lexikon, huwa importanti għal żewġ affarijiet. L-ewwel nett id-dizzjonarju fih innifsu. U t-tieni ħaġa id-daħla importanti ta' Vassalli. Ħa nitkellmu fuq id-dizzjonarju fih innifsu. Vassalli jirnexxielu juri illi kelma bħal self hija marbuta ma' silef u ma' is-sellef. Kelma bħal tsuntir marbuta ma' tsnieter. Kelma bħal fetaħ marbuta ma' muftiħ u ma' miftuħ u ma' fettieħi. Jiġifieri Vassalli irnexxielu juri illi barra li inti għandek l-erq, għandek forom differenti imnislin minn dan l-erq. Ħadd qablu ma jinnota ir-rabta ta' dan il-kliem. Illum tasal għaliha li l-miżbla, pereżempju, huwa l-post fejn jinġabar iż-żibel. Imma dik hija l-grammatika li tipprovdilek kif jaħdem dan il-mekkaniżmu. Il-grammatika tgħidlek illi miżbla hija nom minn mat, jibda bil-konsonanti mim, hekk jisejħula l-Arab lemme, allura inti għandek il-mitħna huwa il-post fejn titħad. Huwa Vassalli li għaraf in-nomi minn mati, imma ma għarafx dawk biss. Għaraf il-forom differenti, pereżempju, tal-plurali miksurin, illi jekk inti għandek kelb, klieb, għandek bitħa, ptieħi. Sewa, Vassalli irnexxielu jasal għal forom kollha tal-Malti. Il-pubblikazzjoni ta' dizzjonarju tinvolvi xogħol kbir. Vassalli dam snin twal jaħdem id-dizzjonarju u għalkemm ħadmu meta kien qed istudja Ruma qabel ma ġew il-Franċiżi, Vassalli kien jiġbor kliem bil-Malti billi kważi kull sena u din irnexxina naslu għaliha bir-riċerka, sewwa kien jiġi Malta u jiġbor kliem mingħand nies ta' snajja differenti. Jerġa' jitla' Ruma u jkompli jżid mad-dizzjonarju. Il-ktieb ħarġu mill-istamperija ta' Antonio Fulgoni li kien jistampa għal propaganda fide, entità tal-Vatikan li dak iż-żmien kienet immexxija mill-Kardinal Stefano Borgia. Vassalli ħadem id-dizzjonarju bil-maqlub ta' De Soldanis
Waqt li De Soldanis kull kelma li kien jisma' kien inniżilha fuq paġna, imbagħad joqgħod jingassa, imbagħad joqgħod iżid, imbagħad jiftakar kelma oħra u jdaħħalha bejn il-kliem ta' qabel, Vassalli le. Vassalli kien jaħdem bil-kartonċin. Kull kelma kien jirriservala kartonċina għaliha. Allura meta jiftakar kelma oħra xi xarrejn wara, dika kien idaħħalha fl-ordni tagħha mingħajr ħafna qtuħ. Hekk kien għamel għad-dizzjonarju u ippubblikah Ruma sakemm Napoleon wasal biex jattakka. Niżel jiġri hawnhekk, niżel il-kartonċin miegħu li kien se jkollu bżonn biex id-dizzjonarju ikompli jiktiblu suppliment fuq wara, juri suppliment etimoloġiku, juri kull kelma minn fejn ġejja, x'kien in-nisel tagħha. Imma ż-żebbuġin ħabtu għall-librerija tiegħu fi triq Mamo. Il-kartonċin kellhom bżonnhom iż-żebbuġin biex iqarzu iż-żniet. Huwa każ klassiku ta' meta il-folji l-araq ta' ġbinek jisfalek duħħan. M'hemmx xi tajt, id-dizzjonarju huwa komplikat. U komplikat anki għal żmien, anki għal dak iż-żmien. Sewwa għaliex il-komplikazzjoni tiegħu kienet ġejja minn xi jittri tal-alfabet li iddeċida li daħħal Vassalli. Xi jittri fil-fatt għażilhom mill-alfabet puniku tal-ewwel ħakkiema ta' Malta. Issa għalih il-Feniċi, b'mod speċjali il-Kartaġiniżi li kienu l-ħakkiema tal-bidu ta' Malta, u Rom bħala nies anzi poplu glorjuż. L-idea kienet allura li hu jorbot il-Malti mal-Feniċju anki bis-saħħa tal-alfabet biex jagħti prestiġu u jagħti dinjità akbar lil-Malti. Dina kienet inħin kollu f'moħħ Vassalli, għamela fil-grammatika, għamela fid-dizzjonarju, u l-ħsieb tiegħu kien illi jolli dejjem kemm jista' jkun il-prestiġu tal-Malti. Daw litri li huma strambi li min kien jaf jaqra dak iż-żmien kien imdorri bit-Taljan u bil-Latin, daw ma kienux jeżistu fl-alfabetti li kienu jafu bihom il-Maltin ta' dak iż-żmien. Allura rawh ovvjament l-alfabetti jew rawh stramb. Anki d-dizzjonarju ma kienx kif qed ngħidu ma kienx daqshekk sempliċi biex tużah. Biex tkompli tikkomplika l-ħaġa anki l-ordni tal-alfabet tiegħu, allura l-ordni tad-dizzjonarju ta' kif ġew il-kliem, u għamlu differenti. Jekk il-Maltin letterati ta' dak iż-żmien kienu mdorrin bl-alfabet Latin jew Taljan, A, B, C, D, E, etc. Vassalli bidel anki l-ordni. Per eżempju wara l-B iddaħħallek it-T. Issa u qal illi din kellha tissimplifika l-istudju għaż-żgħażagħ. Imma fil-verità iktar ikkumplikata l-biċċa. Jien naħseb illi hu għamilha l-iktar għaliex Vassalli barra li jagħti prestiġju lil Malti rid jorih li hu kien differenti minn xi lingwa oħra, mit-Taljan jew mill-Arbi. Il-Malti għalih kien il-sien għalih. Vassalli pubblika d-dizzjonarju minn butu. Imqarjek ma kellux flus. Għandna xhieda li Vassalli kien jissellef biex jippubblika l-kotba. U din ix-xhieda waslitna għax il-flus li kien jissellef mhux dejjem kien irroddhom. Allura spiċċaw daħluh il-qorti. U meta daħluh il-qorti, Vassalli ikollu jippreżenta bosta dokumenti u allura nsiru nafu ħafna dettalji fuq ħajtu. Vassalli jissellef il-flus minant rabatu, żebbuġin, meta kien jiġi Malta jiġbor il-kliem ta' snajja, kien jispiċċa jissellef minant it-sijiet tiegħu, Ruma kien isib żebbuġin oħrajn u kien jissellef flus oħra minn għandhom, u interessanti li jisself ta' don il-flus dejjem isir immedjatament qabel ma jippubblika id-dizzjonarju. Fid-dizzjonarju nsibu introduzzjoni msejħa għalla nazzjoni Maltese. Fiha nsibu l-ħsibiet profondi ta' Vassalli. F'din għalla nazzjoni Maltese għandek daħla żgħira, l-indirizz lil poplu Malti, daħla ta' 3 paġni fid-dizzjonarju. U fiha hija interessanti għaliex fiha Vassalli qiegħed jirreferi għal Malti bħala il-lingwa nazzjonali tal-Maltin.
U dik hija l-ewwel darba li narawha, u anki Vassalli l-ewwel darba li juża. Issa din jew aħjar dan it-titlu lingwa nazzjonali hija importanti. L-ewwel ħaġa jagħti prestiġu lill-ilsien li kien meqjus dejjem bħala dialett. Allura issa f'daqqa waħda itellgħu bħala ilsien u nazzjonali. Barra minn hekk hija sfida diretta lil dawk il-letterati Maltin, dawk li kienu jafu jaqraw u li kienu jafu jiktbu, imma li kienu kontra l-Malti. Il-Malti kienu joboduh u kienu fixklu u għamlu minn kollox fixklu t-triq tiegħu, ma kitbuħx, ma użaħx f'kotba, ma użaħx fit-talim, għax il-Malti kienu jodduh bħala ilsien jew dialett baxx. Fid-dizzjonarju nsibu wkoll sezzjoni msejħa diskorso preliminare. Fuq xiex qed jitkellem eżatt Vassalli f'dan id-diskors? Jiena naħseb illi fid-diskorso preliminare isu 3 ħwejjeġ importanti. L-ewwel ħaġa Vassalli fid-diskorso preliminare jerġa' jitkellem fuq l-istorja tal-Malti. Dik kien diġà għamilha fil-grammatika, fid-daħla, però hawnhekk jirrevedi daqsxejn l-istorja tal-Malti. Punt importanti, punt żgħir. Imexxi lura l-oriġini tal-Malti fejn fil-grammatika tiegħu kien qal illi l-Malti beda bħala Feniċju. Fil-dizzjonarju issa jgħid illi l-Malti kien diġà jeżisti meta ġew il-Feniċi, fil-fattu se jaħlu bħala il-Malti primittiv. Issa, imbagħad meta ġew il-Feniċi u l-Kartaġeniżi, dan il-poplu glorjuż se jaħlu, hemmhekk il-Malti ħa forma iżbaħ, anzi fil-fema tiegħu kif qal Vassalli ħa l-aħjar forma l-aqwa forma li seta' jkollu. Tajjeb? Għamel hekk u mexxa lura l-Malti fi żminijiet iktar imbeda biex jagħtih aktar prestiġju. It-tieni aspett importanti fid-diskorso preliminare huwa il-fatt li Vassalli jaqsam il-Malta u Għawdex f'5 reġuni differenti. U għal kull reġun u jalloka dialett. Sewa, u din hija l-ewwel darba, dina ma narawha qatt qabel, ġifieri. Imbagħad minn dawn il-5 dialetti differenti huwa joħroġ dak li fil-fema tiegħu kien l-iktar dialett importanti, kien l-iktar dialett kif tgħid pur, l-iktar dialett tajjeb, l-iktar wieħed korrett u li l-Maltin suppost kellhom jużaw. Kien qed jirreferi għad-dialett taċ-ċentru, jiġifieri ta' Żebbuġ. Nfakkarkom li Vassalli kien Żebbuġi. Fit-tielet parti tad-diskorso preliminare tad-dizzjonarju, Vassalli iniedi għall-ewwel darba il-funzjoni tal-Malti, jitkellem fuq il-funzjonijiet tiegħu, il-funzjonijiet soċjali tiegħu, li il-Malti għandu jintallem, li jekk jintallem, allura t-tfal Maltin ħajkunu jistgħu jibdew jaqraw il-kodba, ħajkunu jistgħu jibdew jitalmu, jsiru iktar orrif, etc. Imma mhux biss fl-edukazzjoni jitkellem Vassalli f'din il-parti, jitkellem ukoll fuq affarijiet oħrajn ċivili, pereżempju jitkellem fuq il-liġi. U din hija l-ewwel darba li nsibu li xi ħadd Malti jgħid illi il-liġi li dak iż-żmien kienet bit-Taljan, kollox u xekk, ġifieri kollox kien isir bit-Taljan, l-amministrazzjoni bit-Taljan, u qed jgħid, le, il-liġi għandha tkun bil-Malti. Għaliex? Biex il-Maltin jifmu il-liġi u għalhekk iġibu ruħhom aħjar u jobdu aktar dawn il-liġijiet għax jifmuhom. Hemm ħafna aktar xi tgħid fuq Michel Anton Vassalli. Fil-programm li jmiss se nagħtu ħarsa lejn l-impenn politiku tiegħu u tradizzjonijiet tal-Vanġeli. X'relazzjoni kellu Vassalli mal-komunità Protestanta f'Malta? Dan u aktar fil-programm li jmiss. Għal darb'oħra.